kien messaġġ ta' Fatima, messaġġ li waslet Omna Marija dawn it-tfal, messaġġ ta' penitenza, messaġġ ta' sejħa ta' konverżjoni. U messaġġ li jibatna fuq missjoni. U missjoni tittieħu mod konkret hekk fid-dinja tagħna llum preżenti. Hemm fejn Alla qed jiġi l-iżjed kontrarjat. U messaġġ sabiex aħna narfu d-dinjità tal-bniedem kif maħluq minn Alla, u għalhekk inħarsu l-qdusija tal-ħajja. Ja sejħa sabiex aħna naħdmu mod attiv bħal dak kollu li jġib u jħares il-ħajja sa mill-ewwel mument tal-konċepment tagħha sal-tmim naturali tagħha. Hija sejħa sabiex aħna nipproteġu l-familja. Jekk Omna Marija għażlet titider ukoll ġewwa Fatima akkumpanjata fadhom id-deret minn Giuseppi u tarbija Ġesù, ma minn Ġesù. Swa Luċija żmien wara kellha tgħid b'mod profetiku li l-ikbar battalja ta' żminijietna se tkun il-battalja kontra l-familja u dan qed ngħixuh. X'għamlu naqtaw qalbna? Le sejħa ta' Fatima hija għalhekk sejħa sabiex aħna nħeġġu lil nfusna u naħdmu iżjed b'mod sħiħ permezz tat-talb tagħna, permezz tal-penitenza tagħna, permezz tal-azzjoni tagħna, tas-sem tagħna fil-ħajja tal-pajjiż sabiex nkunu ċerti li l-familja kif ħalaq Alla tiġi mħarsa kwalinkwe mezz. Il-messaġġ ta' Fatima huwa messaġġ ukoll li jitħeġġiġna sabiex aħna inħarsu l-libertà tar-reliġjon. Il-Madonna tidher fi żmien fejn ir-reliġjon kienet tant kontrarjata, mod partikoli ġol Portugal fil-Madonna deret. Ftit xhur wara ġewwa r-Russja permezz tar-Rivoluzzjoni Komunista. Huwa seklu li ra tant nies li ħaduha kontra Alla, kontra l-Knisja tiegħu. Huwa seklu tagħna tant martri. Il-messaġġ ta' Fatima għalhekk li tħeġġiġna sabiex aħna nagħtu xhieda, nkunu lesti nagħtu xhieda kull ma nagħmlu għal dak li nemmnu fih. U li narfu li fid-dem tal-martri l-Knisja għandha l-ikbar teżor tagħha. U li minn dan id-dem imxerret, il-Knisja ħatikber.